relazzjoni ta' Alla mal-bniedem ed hemmhekk mhux biex iżejjen. Bonġu ħbieb, kif intom? Dal-għodu ġmielu rieħ. Is-saħħa ta' rieħ hija inkredibbli. Fost l-oħrajn ir-rieħ jawweġ is-siġar jikbru mawġin. Illum fil-Vanġelu niltaqgħu ma' din il-mara li kien ilha 18 sena sħaħ marida minħabba li l-ispirtu li ħakimha għawwiġa. Immaġinaw ftit il-mara x'diffikultà kellha biex timxi pereżempju. Li kienet mawġa l-isfel kemm kellha diffikultà biex tħares il-fuq. U Ġesu meta jara dan jeħlisa, ifejjaqa. Jeħlisa mill-ispirtu u għax kun ħelisa mill-ispirtu imbagħad hi tidħitta, tfieq. Meta nfiequ spiritualment, nitfiequ wkoll fiżikament. Madankollu mhux ibis kien hemm li kienet marida. Kien hemm wieħed kap ta' sinagoga illi dan irrabja għax dakinhar kien is-sibt. U fis-sibt, fix-xabbat, qed tiġini f'moħħi kelma. Xadba, għax tieqaf. Sibt dawn ma kienu jagħmlu xejn, kienu jmorru fis-sinagoga, imorru biex jisimgħu l-kelma ta' Alla, jimmeditaw il-kelma ta' Alla, u din ma jitem biex tinħeles. U Ġesu jrid juri li l-kelma ta' Alla qiegħda hemmhekk biex teħlesna. Ir-relazzjoni ta' Alla mal-bniedem qiegħda hemmhekk mhux biex iżejjen, qiegħda hemmhekk biex teħles lill-bniedem. U għalhekk Ġesu wara kemm kellhom tradizzjonijiet mawġin u kif għawġu il-liġi ta' Alla biex huma jkollhom il-poter, biex huma jidhru li huma qegħdin imexxu. Walla kien staqsi li l-nifsi f'dan it-tieni jum ta' dil-ġimgħa. F'ħajti x'hemm mawweġ, f'ħajti x'hemm li hu suppost dritt imma huwa mawweġ. Jekk il-video oġobkom, jekk jogħġbok ħafas fuq like u anke subscribe.